Heritage Malta qed tisħaq li m'għandix ħiel kif il-ġebla storika ta' żmien l-Ingliżi spiċċat fil-possess tal-Ministru Antonio Refalo. Kien sentejn ilu li sar magħruf b'kombinazzjoni wara li Ben Refalo stess kixfu f'ritratt li tefa' fuq il-medja soċjali li l-Ministru Refalo kien fil-possess ta' din il-ġebla storika. Bil-Pulizija ma tagħti l-ebda informazzjoni dwar l-investigazzjoni li kienet għaddejja fil-konfront tiegħu. Biex issa skont il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Mario Kutajjar, din il-ġebla tas-seklu 19 ingħatat lura. La Heritage Malta u lanqas Antonio Refalo ma ħabbru dan permezz ta' stqarrija, iżda sempliċement kellha tkun intervista ma' Times of Malta biex Kutajjar jgħid dan. Mistoqsi jekk jafx kif din il-ġebla spiċċata ant Refalo, Kutajjar qal li lanqas biss staqsa kif din spiċċata ant il-Ministru li ftit snilu kien u stess kap eżekuttiv ta' Heritage Malta. Fid-dawl ta' dan kollu, kemm il-Ministru Anton Refalo kif ukoll is-Supretendent tal-Wirt Kulturali u l-Pulizija irrifjutaw li jwieġbu l-mistoqsijiet. Fl-20 ta' frar ta' din is-sena, il-Ministru tal-Agrikoltura kien iddikjara hu stess fil-Parlament li l-Pulizija ma kinux batu għalih biex investigaw kif il-ġebla storika spiċċat fid-dar tiegħu. Fl-2022, it-tifel tal-Ministru Anton Refalo kien tefa' ritratt fuq il-medja soċjali fejn kienet tidher din il-ġebla storika bl-inizjali VR imnaqxin fuqha. Intant il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta irrefera wkoll għan-nuqqas ta' sigurtà mal-affarijiet storiċi li huma fil-possess tagħhom, tant li qal li bosta mill-postijiet ta' Heritage Malta kienu wisq aċċessabbli u għalhekk qed isir investiment ġdid biex dan is-ser ma jkunx aktar possibbli.